Konfużjoni fil-gvern ta' Roberta Bela dwar il-pjani ekonomiċi ta' rkupru għal wara l-pandemija tal-COVID-19, ministri fil-li jgħidu mod u fil-li jgħidu mod ieħor mingħajr ma jaqblu bejnietom. Hekk ġara fil-każ tal-Ministru tal-Ekonomija Silvio Scembri u l-Ministru responsabbli mill-Istrateġija post-COVID Owen Bonnici. Dan meta l-Kunsill Ewropew ta' ċans tal-aħħar ta' April lill-gvernijiet tal-Istati membri biex jippreżentaw l-pjan ekonomiku tagħhom għall-irkupru tal-pajjiż. Pjan li fil-każ ta' Malta ħadd ma jidher li kien sema bih sal-lum. Fosthom rappreżentanti ta' korpi kostitwiti li qalu lil Net News li dan il-pjan qatt ma kien diskuss magħhom u allura ma jafux kif jista' jaffettwa lil dawk li jirrappreżentaw. Iżda skont il-Ministru Silvio Scembri, il-pjan u lest u diġà ntbagħat lill-Kunsill Ewropew. Il-proposti tal-rkupru ekonomiku tagħna diġà lesti fil-fatt hemm ukoll preżentati. Il-proposti lesti jiġu preżentati. Iżda f'nifs ieħor qal li l-proċess biex jitfassal dan il-pjan għadu għaddej propju fid-data stess tal-iskadenza mogħtija lill-gvernijiet. Inti titkellem fuq programm ekonomiku, miżura ekonomika li qed naħdmu fuqha. Min-naħa tiegħu anke l-Ministru Bonnici kellu jikkonferma li l-pjan għadu mhux iffinalizzat, tant li qal li l-Gvern għadu għaddej bid-diskussjonijiet qabel ma jippreżenta l-programm tiegħu lill-Kunsill Ewropew. Inti qed tistaqsini dwar pakkett partikolari ta' fondi Ewropej illi qed jiġi impoġġi il-qudiem sabiex jgħin iktar f'dan l-irkuplu, jiena nassigurak li l-Gvern għaddej bit-taħdidiet kollha sabiex aħna nkomplu mexxin il-qudiem u nkomplu nagħmlu suċċess. Ironikament il-Ministru Bonnici ta' din it-tweġiba fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet biex iniedi proċess ta' konsultazzjoni pubblika bħala parti mill-istrateġija ta' wara l-COVID-19.